Biex jiddefendi ruħu mill-protesti tal-ambjentalisti minħabba l-iżvilupp li qed jagħmel fil-Baħrija, il-kandidat nazzjonalista Viktor Xerri ħareġ b'attakk bla preċedent fuq l-ambjentalisti. Fil-mira tiegħu kienu Lino Buġejja tar-Ramblers Association u Astrid Vella mill-laqda fl-imkien għall-ambjent aħjar. Viktor Xerri għamel l-investigazzjoni tiegħu fuq żewġ ambjentalisti biex jiddefendi ruħu mill-attakki wara li ħaffer barriera fil-Baħrija. Waqt programm fuq xandir tal-Istat il-ġimgħa fil-għaxija, Viktor Xerri qal li Astrid Vella ma jmissa qatt titkellem fuq il-każ tiegħu għaliex applikat biex tagħmel swimming pool ferja li hija l barra mid-żona ta' żvilupp. Qal ukoll li anke Lino Buġejja għandu żewġ titmiem raba' li xtara fuq il-għajn bilan li jiżviluppahom. Il-kandidat nazzjonalista bekk qed jippretendi li dawn it-tnejn ma jikkritikawx. Viktor Xerri għaddu għaddej biex xogħlijiet tiegħu biex itella binja kbira 150 metru kwadru minflok iż-żewġ tikmamar li kien hemm falqa fil-witt tal-marċa. Xerri kien irreżenja minn President tal-Partit Nazzjonalista minkejja li baqa' jinsisti li ma għamel xejn ħażin. F'investigazzjoni interna li saret mill-awditur tal-MEPA kien instab li biex inħareġ il-permess inkissru ir-regolamenti kollha tal-istess awtorità.